Gvern bruħ soċjali li fl-ewwel budget għal din il-leġislatura kompla jqassam il-ġid fost kulħadd. Sostna dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega aktar fid-dettall uħud mill-miżuri soċjali li tħabbru fil-budget tas-sena d-dieħla. Ewlenin fosthom l-estensjoni tal-miżura tal-in-work benefit li sal-aħħar ta' Settembru gawdew minna 2408 familji. Il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-in-work benefit permezz ta' żieda ta' għotja ta' flus għal kull wilt. Dan bilan li jkompli jonqos il-faqar u d-dipendenza soċjali. Koppji fejn wieħed mill-ġenituri biss jaħdem se jieħdu l-rata tal-in-work benefit. Din se titla' minn 350 euro għal 450 euro għal kull wilt. L-inqas rata se titla' minn 52 euro għal 75 euro għal kull wilt. Jekk it-tieni ġenituri jidħol fid-dinja tax-xogħol, l-rata tal-in-work benefit li jistgħu jirċievu titla' għal 1200 euro għal kull wilt. Ġie msaħħaħ ukoll il-benefiċċju tat-tapering li minnu s'issa benefikaw ma' 3000 persuna. Dawk li benefikaw mis-sistema tat-tapering tal-benefiċċji soċjali, il-perjodu tas-sennija li bħalissa qed sentej se jinżel għal sena. Il-Ministru Michael Falzon fisser kif dawn iż-żewġ benefiċċji għenu biex ikomplu jonqos il-faqar u d-dipendenza soċjali. Bla dubju r-riżultat minn dawn il-benefiċċji kien qed tajjeb, u meta ħares lejn ir-riżultat aħħari, ir-riżultat aħħari x'kien illi wan kellek żieda fin-nies li jaħdmu u kellek ukoll nies li daħlu għal dawn il-benefiċċji u baqgħu fid-dinja tax-xogħol, ġifieri kien semmi tapering of benefits. In-nies ma rġgħux marru fuq il-benefiċċji soċjali, għal dak huwa prova li l-miżura rnexxiet u l-rnexxiet aħna ntejbuha u nibqgħu ntejbuha kemm hemm bżonn. Il-Gvern ħaseb li jgħinu koll il dawk il-familji li jkunu se jadottaw it-tfal. Il-Gvern se jagħti għajnuna sa massimu ta' 10,000 euro biex jitħallsu spejjeż għal adozzjoni ta' tfal minn barra l-pajjiż. Wed elettorali oħra se titwettaq hekk kif il-benefiċċju għal foster carer ser jiżdied minn 70 euro għal 100 euro fil-ġimgħa, żieda li ser issir wara 8 snin. Intant għal-iktar informazzjoni dwar il-budget twaqqaf il-free phone 8007 2207. Il-pubbliku jista' jagħmel mistoqsijiet tiegħu u jingħata l-informazzjoni meħtieġa dwar il-miżuri mħabbra.